Il-Gvern fetaħ uffiċjalment pitkalija ġdida f'Għawdex f'inizjattiva li għandha lan li tiffaċilita l-ħidma tal-bdiewa r-raħala lokali bi spinta lis-settur agrikolu fil-Gżira u li tindirizza d-diffikultajiet li dawn ilhom jiffaċċjaw wara l-eluq tas-suq preċedenti. Waqt it-tnedija l-Ministru responsabbli Anton Refalo qal li dan il-proġett jifforma parti minn strateġija usa biex tissaħħaħ il-katina tal-produzzjoni alimentari, titnaqqas il-pressjoni fuq il-bdiewa u jkompli jiġi sostnut bl-aqwa mod l-iżvilupp ekonomiku ta' Għawdex. Għawdex dejjem jinsab fil-ħidma u fil-moħħ tal-Gvern. Għaldaqstant, servizz ta' pitkalija illi kien inqata' żmien ilu dan il-Gvern qiegħed jerġa' jagħmlu f'Għawdex. Propju sabiex nagħmlu is-settur iktar sostenibbli u reżiljenti u finalment ukoll sabiex noffru servizz aħjar lill-bdiewa Għawċin. Għal diversi snin, il-bdiewa Għawċin kienu obbligati jġorru l-prodotti tagħhom fuq in-naħa l-oħra tal-fliegu biex ikunu jistgħu jbijawh bi spejjeż żejda, ineffiċjenzi operattivi u aktar pressjoni fuq il-ħidma tagħhom ta' kuljum. Issa, bil-ftuħ ta' din il-pitkalija ġdida, dawn se jkollhom pjattaforma dedikata f'Għawdex stess fejn jistgħu jikkummerċjalizzaw il-prodotti tagħhom b'mod dirett, aċċess aħjar għas-suq u operat iżjed effiċjenti. Il-proġett għandu wkoll dimensjoni ekonomika importanti hekk kif mistenni joħloq opportunitajiet ġodda ta' impjiegi foqsma relatati mal-agrikoltura u l-loġistika. Fl-istess ħin jgħin biex jiġu preservati prattiċi agrikoli tradizzjonali fl-identità rurali Għawċija. Min aspett ambjentali, il-pitkalija se tgħin biex jitnaqqas il-bżonn ta' trasport kontinwu bejn Malta u Għawdex, binqas emissjonijiet u tnaqqis fil-ħela tal-ikel, filwaqt li jiġi żgurat li l-prodott jasal aktar frisk għand il-konsumatur. Il-Gvern investa wkoll fir-rinnovazzjoni tal-faċilitajiet u fl-introduzzjoni ta' sistemi moderni biex l-operat ikun konformi ma' standards moderni ta' iġjene, traċċabilità u koordinazzjoni bejn il-bejja. Il-Ministru Refalo temm jgħid li l-Gvern se jkompli jinvesti fi żjed infrastruttura u inizjattivi li jsaħħu setturi ewlenin bħal dak agrikolu waqt li jippromovi aktar sostenibilità u effiċjenza tul il-katina kollha tal-produzzjoni u distribuzzjoni.